Għada l-ħat jiġi mfakkar jum l-omm, jum li fih nirriflettu l-importanza tal-omm f'ħajjitna. Għal din l-okkazjoni, Sinjura Margaret Abela flimkien ma' Michelle Muscat u Patricia Mercieca żaru l-Isptar Monte Carmeli u Residenza ta' San Vincenz de Paul. Waqt din iż-żjara ltaqaw mal-istaff tal-isptar kif ukoll qasmu rigali lill-ommijiet anzjani. Ma' One News xi wħud mill-anzjani ommijiet f'San Vincenz de Paul tkellmu dwar xi jfissra lihom jum l-omm kif ukoll sirna nafu aktar mill-qrib lil dawn l-istess ommijiet. Ġurnata ta' ferħ u li taqla r-rigali. Da għuzbiħu kol? Miż-żawġa, nanna u buż-nanna. Għandir bat-tfal, miż-żawġi. Għandir z-żawġu nitu z-żawġ subim, miż-żawġi. Jina nħobbom u ma jħobbuni. U n-nepotijiet u kol. U bat jina rrit niftakar fommi, bindi miex għawbana. Nitlu palija. U ħafna hi l-om. L-om xawqa għu minna. U l-om. Kibin jafkad bati għalina. Jinn ingrazzja l-mulej għax jina għandi ġiġ bnietu ġis-subien. Jżuru lil dawn l-anzjani kien hemm ukoll bniet membri tal-Girl Guides.